Ma sax infisser bi kliem, is-sens ta' ferħ li kull sena għal dan l-aħħar 5 snin kelli kull meta ġejt mistiedna minn Nature Trust, Ekoskola, biex propju nkun magħhom għal di l-award ceremony. U l-ferħ nħossu għaliex ix-xogħol li Nature Trust ilha tagħmel issa l-20 ta' snin f'dan il-pajjiż ma baqax biss fuq livell, forsi livell li kultant għadda anke minn fuq l-irjus ta' ħafna mill-poplu Malti, imma niżel issa fil-font f'dawk li huma l-preżent tagħna u dawk li huma l-futur ta' pajjiżna, fit-tfal u żgħażagħ tagħna. Stajt nagħmel evalwazzjoni tax-xogħol ta' Ekoskola mhux mill-award ceremonies, imma mix-xogħol li jew mill-laqgħat li kelli matul is-snin li għaddew bħala President fl-iskejjel rispettivi li mort fihom. Fejn kelli l-opportunità li mhux ngħid hello goodbye jew inkella nagħmel monologu fis-sala tal-iskola, imma kelli l-opportunità l-iktar importanti li nintaqa' mat-tfal, nimpoġġi bil-qiegħda u niddiskutu bl-aġenda li jġibu l-qudiem huma. U hemmhekk kienu mumenti fejn stajt nevalwa bisħieħ l-outcomes, ir-riżultati pożittivi tax-xogħol li għamlet Ekoskola u tax-xogħol qed tagħmel Ekoskola permezz tan-Nature Trust. Għaliex infallibbilment fi kwalinkwe skola li mort u ddiskutejna flimkien it-tfal u jien dejjem qamu aspetti tal-ambjent mhux kombinazzjoni waqt id-diskursata, imma ma tkunx l-ewwel il-konsern tagħhom fuq l-ambjent tkun it-tieni. Imma mhux biss il-frekwenza li ma kienx hemm darba li ħallew l-ixxus tal-ambjent barra, imma wkoll l-iżvilupp ta' kif bdew ikellmuni dwar l-ambjent. Nista' ngħid li 4 snin u nofs ilu bdew ikellmuni fuq l-ispazji ħodor, kemm għandhom bżonn ta' aktar spazji, u jien fin-naqra tiegħi bħala President l-ewwel ħaġa li provajt nagħmel niftaħ il-ġnien privat li kien privat għal kemm ilu hemm San Anton, il-Palazz ta' San Anton, imma mbagħad bdew ikellmuni fuq aktar minn hekk. Ikellmuni dwar l-emissjonijiet ta' traffiku, ikellmuni dwar it-tniġġis mill-ħsejjes u baqgħu jiżviluppaw il-modi ta' kif jiddiskutu l-issues ambjentali bl-aktar mod fil-fema tiegħi profond. U da żgur bla dubju ta' xejn ġej mill-fatt li Ekoskola ħalliet, qed tħalli u se tkompli tħalli impatt biex inkabbru l-edukazzjoni għall-iżvilupp sostenibbli tagħna, inkabru l-edukazzjoni tagħna fil-konfront tal-concerns tagħna tal-ambjent. U fil-waqt li llum Ekoskola naħseb hija l-entità ewlenija li tmexxi l quddiem l-aġenda tal-ġnus Magħquda l-2030 u 17 il-mira għall-iżvilupp sostenibbli f'pajjiżna. Inħoss li qatt fadlilna ħafna x'isir u hemm bżonn li ħafna aktar entitajiet jingħaqdu ma' Ekoskola biex dan l-għarfien dwar l-edukazzjoni għall-iżvilupp sostenibbli u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-ambjent tagħna u l-iżvilupp sostenibbli permezz tal-Aġenda 2030 ikompli jikber. Ma naffordjawx bħala poplu li ma neħdux ħsieb l-iżvilupp sostenibbli tagħna. Bħala is-sem li rridu nagħtu bl-aktar mod dirett lil pajjiżna, imma r-responsabbiltà wkoll li għandna bħala pajjiż fil-konfront jew tal-impenji internazzjonali tagħna. Għaliex il-ġnus Magħquda l-Aġenda 2030 u l-17 il-mira l-iżvilupp sostenibbli ma ddeċidiex is-Segretarju Ġenerali waħdu tal-ġnus Magħquda, imma kienet deċiżjoni milquha u approvata
b'responsabbiltà minn kull pajjiż tad-dinja. U allura aħna bħala pajjiż u li aħna minkejja ċ-ċokontana ma għandna pożizzjoni ġeostrateġika mill-iktar importanti f'reġjun li għandu ħafna bżonn inputs seri fil-konfront tal-ambjent, ma nistgħux ngħidu li nistgħu inħarsu n-naħa l-oħra u ma nagħmlux ħilitna biex nagħtu s-sem tagħna. U noħolqu wkoll mudell għar-reġjun tagħna. Bit-tama li kif jgħid il-Malti l-antik, l-eżempju ikaxkar. U allura fil-waqt li rid nagħti ħajr minn qalbi lin-Nature Trust li ħadet dal-impenn fuqha sa snin ilu biex bdiet dal-programm Ekoskola, irrid nagħti ħajr minn qalbi l-għalliema l-kapit tal-iskola li kooperaw, li koordinaw, li mexxew il-programm on the ground ma' tfal. Irrid imbagħad nagħti grazzi kbira lilkom it-tfal u żgħażagħ li pparteċipajtu. U li importanti li tkomplu tipparteċipaw u tħeġġu l-isħabkom. U l-isħabkom ma jfissirx biss l-isħabkom tal-iskola, imma lill-ħbieb kollha tagħkom. Għaliex kif qal tajjeb Mr. Attard, l-ambjent huwa misluf lilna l-kbar. Dak li se jiġri mill-futur ta' pajjiżna, ta' ħajjitkom, huwa misluf għandna. U għandna bżonn ħafna aktar lilkom bħala tfal u żgħażagħ ta' pajjiżna li tkomplu tfakru lilna l-kbar fir-responsabbiltà enormi li għandna li naħdmu biex ikollna żvilupp sostenibbli f'pajjiżna. U tfakruna wkoll li d-dmir tagħna li mhux biss li nibqgħu li naħdmu għalina, imma rridu naħdmu għal kumplament tal-umanità. Għaliex aħna nagħmlu x'nagħmlu dak li nagħmlu f'Malta qed jaffettwa mhux il-Malta biss, imma qed jaffettwa lir-reġjun tagħna u qed jaffettwa lid-dinja. U rridu naħsbu mhux minn naqra tagħna, imma rridu naħsbu li aħna familja umana waħda. Dak li jiġri l-ħaddieħor jaffettwa lilna, daqskemm dak li jiġri lilna jaffettwa l-ħaddieħor. U allura rrid nixtieqkom li tkunu attivisti għal dak li huma żvilupp sostenibbli f'pajjiżna. Għandna bżonn ħafna aktar attiviżmu miż-żgħażagħ u tfal tagħna biex ikollna ambjent xieraq. Għaliex il-kwistjoni tal-iżvilupp sostenibbli mhijiex biss marbuta mal-Aġenda 2030 tal-Ġnus Magħquda. Imma hija marbuta intrinsikament ma' drittijiet fundamentali tal-bniedem li din is-sena se nagħlqu 70 sena mid-dikjarazzjoni tal-Ġnus Magħquda meta 70 sena ilu il-pajjiżi kollha tad-dinja ltaqgħu u ftehmu fuq id-dikjarazzjoni u ġabru flimkien elenku sħiħ tal-drittijiet li kull bniedem u min hu ġej minn fejn ġej u tal-ima kuluru u tal-ima fehma jew reliġjon hu għandu dritt tal-jom. U allura rridkom tkunu attivisti mhux biss ta' dak li huwa żvilupp sostenibbli tal-ambjent tagħna, imma attivisti ta' drittijiet tal-bniedem. U tifhmu li dawn huma drittijiet li huma ta' kulħadd u għalhekk għattilkom taħsbux biss fil-biċċa tagħna. Imma naħsbu fl-umanità kollha kemm hi. Għaliex għandna dritt fundamentali li naħdmu biex ngħixu ħajjitna b'saħħitna. Li għandna dritt fundamentali li nkollna well-being so f'ħajjitna. Well-being jiġbor ħafna iktar mill-ambjent, imma l-ambjent huwa bażiku għal dak li huwa well-being tagħna. U nixtieqkom tiftakru wkoll li dak kollu li għandu x'jaqsam mal-iżvilupp sostenibbli huwa parti integrali minn dik li hija ġustizzja ambjentali. U li hija parti integrali mbagħad minn dik li hija ġustizzja soċjali. Ġifieri min ma nistgħux nipprofessaw li aħna champions tal-ġustizzja soċjali jekk ma nemnux ukoll u naħdmu biex ikollna ġustizzja
ambjentali. Li dan kollu jinġabar f'dawk li huma drittijiet fundamentali tal-bniedem u li l-ġnus Magħquda reġgħet tkellmet dwarhom u ġabet lill-komunità internazzjonali taqbel fuqhom fl-2015 meta bilna bħala dinja sħiħa aħna minn aħna li rridu nilħqu l-miri għall-iżvilupp sostenibbli sal-2030. U allura fil-waqt li għal darb'oħra nirringrazzja Nature Trust Vince u l-Professur Paċ li m'għandix dubju li qiegħed iktaraw milli fejn qiegħed u nawgurawlu fejqan ta' malajr, imma grazzi lilkom eżies kapijiet tal-iskejjel tagħna u prinċipala tal-kulleġġi, state schools u private schools u church schools. Grazzi ħafna l-allima li qegħdin on the ground li mexxu dan il-programm. Grazzi lilkom eżies tfal u żgħażagħ. Ma nerġa' nappellalkom. Ejjew ħanaħdmu flimkien ħalli nassiguraw li l-futur ta' pajjiżna, il-futur tagħkom ikun futur li jkun denju għalikom il-koll imma wkoll bis-seb tagħna għad-dinjità ta' oħrajn huma fejn huma fid-dinja. Nirringrazzjakom u rrid ngħidilkom li jien verament burija bikom. Jekk jogħġobkom, kunu l-attivisti tal-lum, ħalli għada bitada tkunu il-mexxejja denji ta' pajjiżna. Grazzi.